l-iktar proposta tal-Partit Laburista li oġbitkom? Aqsem mażla hija xkolla tajbi. M'hemmx għażla. Li ma dabba tneħħi minnu. U li l-iktar proposta tal-Partit Laburista li laqtitek? Inkun onest ma smajt l-ebda proposta ġdida minn Partit Laburista. Le kollox, l-ewwel nies li ħajżidni b'8 euro. Għal-pensjoni xi pensjonat ħajżidni. Lili, per eżempju, għax armla u naħdem ħajnaqqas lit-taxxa. Ngħidlek il-verità ma niffollowjahx hi, allura ma nistax ngħidlek uħi. I'm sorry. La għassina ma tantx nitkellem fuqhom dawk. X'inhi l-iktar proposta tal-Partit Laburista li laqtitek? Tant kemm hemm li hemm semmi li bdaw kull waħda li hemm. Kollha kienu taġit u l-ekonomija splodiet. Tal-pensjonanti, x'għandna pensjonanti, tal-ħajati, tat-taxxa, li ħajati lura, kollha qegħdin tajbin għax kollha qegħdin pjanati biħsieb. Di tal-pensjoni tax-xjuħu. Għax tikkwesta 8 euro. Ma laqatni xejn. Għax aħna nazzjonalisti. Karozzi tal-linja bxej għalina xjuħ. Li sajżidinna 8 euro oħra fix-xahar għal-pensjoni. U laħħas li l-kera raġa. Dan iċċek lura. Li kien olli li gonzi. Għaddi gonzi olli għakien, mux. U Simon kien biċi kap. Kollha oġbubna. Enerġija, ekonomija, Kollox, li jagħmel kollox għalija saħħa, edukazzjoni. li jagħmel kollox tajjeb. Kollox, għax ix-xjuħ kellhom bżonn. Tal-lif tal-xogħol. Ifim hemm ħafna tajbi. Naħija tal-income tax tal-pjanzjonanti dik laqtitni vera. Kien zidu l-holidays nasib xaġa li nitbiċċi bija kulħadd. Li l-iktar proposta tal-Partit Laburista li laqtitek? Ifhem, il-proposti kollha jagħmlu sens li qed jagħmel il-fatt li anke jagħti każ ħafna liż-żgħażagħ tagħmel ħafna sens. Naħseb l-iktar proposta li laqtitni hija l-mod li ċejt ħajbqa' hemmhekk. Jiena li għandi ħuti wkoll jaħdmu, jiġifieri importanti ħafna lihom. U ovvjament ħajn jiżid il-pensjoni jerġa' affarijiet li jagħmlu ħafna sens. Tal-pensjonanti sabiħa, tifhem. Tat-toroq kollha jogħġbuni insomma. Tista' tgħid tal-Bernstein Buyers kollox biex ngħid hekk. Li jagħmel tal-iskola biżżejjed u tat-tfal. Jolqot kull ġenitori. Sinjuri, x'dirilkom il-proposti tal-Partit Laburista? Ma interessanix. Traveling b'xej fuq tal-linja. Sewwa. Ġivrika tajba, se nieħdu wkoll 300 kull frar minna la 75. U Malta taħt Muscat l-ekonomija hija tajba biex ikunu jafu jaraw x'qal Moody's il-bieraħ u se nħalli kien.